Żviluppi ġodda fl-investigazzjonijiet dwar l-allegat każ ta' viżas mediċi. Il-Gazzetta Malta Today żvelat li mill-investigazzjonijiet tagħha l-Pulizija sabet li Libjan Khaled Ben Nassan, meqjus bħala l-whistleblower f'dan il-każ, kien jibgħat messaġġi ta' teddid lilu nnifsu. F'Settembru tal-2016 il-Pulizija bdiet tinvestiga dan il-każ wara li l-Libjan allega li l-impjegat taċ-ċivil Neville Gava kien jitħallas l-eluf ta' euro minn ħlasijiet ta' viżas mediċi. Gava ġaħad dawn l-allegazzjonijiet u preżenta n-numru ta' libelli kontra ġurnali lokali li ħarġu dawn l-istejjer. Fil-waqt li minn investigazzjoni li għamlet il-Pulizija qalet li ma riżultala xejn. Meta ħareġ b'dan l-allegat każ, Ben Nassan qal lill-Pulizija li rċieva numru ta' messaġġi anonimi ta' teddid u telefonati fejn allega li min ċempillu kien Malti. Però mill-investigazzjonijiet tagħha l-Pulizija sabet li skont ir-rendikont ta' SIM cards, il-Libjan kien jibgħat messaġġi ta' teddid lilu nnifsu minn wieħed mis-7 mobiles li kellu. Il-Pulizija issa se tgħaddi dawn l-investigazzjonijiet lill-Avukat Ġenerali. Meta Ben Nassan kien allega li qed jirċievi teddid, il-Partit Nazzjonalista prova jieħu vantaġġ minn dan l-allegat każ. Bil-kap tal-Oppożizzjoni Sami Busuttil kien qal li jżomm lill-Prim Ministru, lill-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali responsabbli jekk jiġri xi ħaġa lil Ben Nassan jew l-itfal tiegħu. Kif kien ġie rrappurtat fil-medja fix-xhur li għaddew minħabba informazzjoni mhix affidabbli, Ben Nassan kellu l-applikazzjoni tiegħu ta' residenza f'Malta miċħuda għal darba darbtejn kemm mis-servizzi tas-sigurtà kif ukoll mill-Pulizija tal-Immigrazzjoni. Ben Nassan li kien jaħdem kemm mal-gvernijiet ta' Tobruk kif ukoll ma' dak ta' Tripli sakemm twaqfu l-kuntatti kollha li kellhom miegħu wara li Ben Nassan affaċċja allegazzjonijiet mill-aktar serji ta' serq ta' fondi.